jajdu inta ziza eva kont fil-bidu l-ewwel mara skont il-ġraja tal-ħolqien u warajk hemm oħrajn li jagħmlu bħalek ħallew marka l-issemiet ma' kull imkien Nisa kbar li għamlu isem fadda qosma Ma ddejqux xillitom juru fil-miftuħ Daw lezzjoni li fid-dinja l-koll kapaċi Lan fħajjitom irnexilom iwet uħ Helen Keller Montessori Fejn ħaddieħor marnexiex ta' kurriż koperta kbira u ġobanna dark il-ġlied ma' beżaħiex. Hemm ukoll Għażiża Eva aktar nisa. Daħlu jmexxu fil-pajjiż minn kejja xkir Lil kulħadd u rew lil mara għandha l-ħila Fejn is-soltu kien ikollna fis-sirġiel Kleopatra fuq l-Eġittu Żminijiet il-bogħod mhux ftit Isabella l-Ispanjola Li breħitan stab il-kontinent il-ġdid Lejna vita fl-Arġentina Baqa l-poplu kollu kraj Għal-mejr l-Israeljana Għal-ħarsin tal-lud ħajjita dedikat Fl-Ingilterra Margaret Thatcher kienet mara tal-ħadid ħal-indira illi fl-Indja ħadet passi kbar il-faqar jeda jxid Utto Merkel u Barbara lista twila tabla tmim nisa l-koll Għażiża Eva li minn kejja kollox ħarsu